Darba is-Sibt Ġesu kien qiegħed jgħallem f'waħda mis-sinagogi u kien hemm mara li kienet ilha 18 sena bi spirtu li kien imarrada. Kienet milwija ħafna u ma kienitx tista' tieqaf dritta għal kollox. Kif ra Ġesu sejħilha u qalilha: Mara, inti meħlusa mill-mar tiegħek. U qegħdilha idejh fuqha u minnu fih waqfet dritta u bdiet tfaħħar lil Alla. Qabeż il-kap tas-sinagoga b'saħħna fuqu għax Ġesu fejjaq f'jum is-Sibt u qal lin-nies: Hemm 6 ijiem li fihom wieħed għandu jaħdem, mela fihom ejjew biex titfejqu u mhux is-Sibt. U ċuħ boħra wieġbu l-mulej: Mhux kull wieħed minnkom f'jum is-Sibt iħoll il-barri jew il-ħmar tiegħu mill-maxtura u jieħdu biex jisqih. U mela għax illum is-Sibt din il-mara bint Abram ma kellix tinħal mill-irbit li fih ix-xitan ilu jżomma għal 18 sena sħaħ. Kif għalhekk kull min kien kontra tiegħu rex bil-mistħija. Iżda n-nies il-koll ferħu għal dawk l-ġubijiet kollha li kien qiegħed jagħmel. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Hemm xi ħaġa li żommok marbut jew iffrustrat. L-infermità, kemm dik fiżika kif ukoll dik spiritwali, tista' tiġi fuqna għal bosta raġunijiet u Alla jista' juża għal xi skop li hu biss jaf. Meta Ġesu imtaqa' mal-mara l-anzjana li kienet bla saħħa u bil-kemm seta' tiżżomm dritta, għal kliem ta' fidi ta' lura saħħitha. Min jaf kemm kienet batiet, kemm fiżikament kif ukoll spiritwalment, għal 18 sena sħaħ, peress li Ġesu stqarr li x-xitan kien rabata. Kif jista' x-xitan jagħmel dan? L-Iskrittura tgħidilna li x-xitan jaġixxi b'malizzja fid-dinja u jista' jikkawżalna ħsara ta' natura spiritwali u b'mod indirett anki ta' natura fiżika. Minkejja dan, is-seta ta' saltna mhix infinita, ma jistax iwaqqaf il-bini tas-saltna talla jew isaltan f'ħajjitna. Ġesu juri l-qawwa tas-saltna ta' Alla meta jeħles lil dawk li kienu maħkuma mix-xitan, mill-mart u mid-dnub. B'kelma biss, Ġesu ħeles lil dik il-mara mill-ħakma li kellha dak il-ħin stess. Inti temmen fil-qawwa ta' Ġesu li jeħilsek minn dak li qed iżommok marbut u fid-dbatija? Il-kapijiet Lut kienu irrabjati għal Ġesu għax kien jagħmel din il-ħidma f'jum il-mulej, il-jum tal-mistrieħ, li għalihom kien is-Sibt. Huma kienu tant medija fl-osservanza ritwali ta' jum is-Sibt li tilfu il-viżjoni tal-ħnina ta' Alla. Ġesu kien ifejjaq f'jum is-Sibt għax Alla qatt ma jistrieħ milli juri il-ħnina u l-imħabba tiegħu lejna. Il-kelma ta' Alla u s-sagramenti li juta lill-Knisja għandhom il-qawwa li jibdluna spiritwalment u fiżikament. Hemm xi ħaġa li qed iżommok marbut jew li qed ittaqlek? Kemm tfittex is-sagramenti li permezz tal-Knisja Alla juża biex iwasslilna il-grazzja tiegħu li tfejjaqna? Kemm tqer biex tissaffa f'ruħek u titqarbem biex tirċievi l-qawwa ħalli taffaċċja kull tip ta' periklu? Kemm titlob
u tisma' l-kelma ta' Alla li tatik il-veru ħelsien. Mulej, intat il-ħelsien minn dak li ju taħsara lil dawk li jafdaw fik. Atini il-libertà li nimxi fit-triq tiegħek tal-imħabba u li nfaħrek u natik qima dejjem. Indur lejk, Marija, Om twajba tiegħi, int li dejjem fdajt u ttamajt fil-qawwa tal-ħnina ta' Alla. Urini kif għandi nġib ruħi bi ħnina u bimħabba li tfejjaq ma' dawk ta' madwari bl-istess mod kif int u ibnek tittrattaw lilna. Amen.